Fl-aħħar tan-90s kien hawn domanda enormi għal luxury SUVs. Dak iż-żmien BMW rispondiet bl-X5. Madankollu mal-modija ta' żmien, it-traffic fit-toroq dejjem beda jiżdied. U dejjem bdew jagħmlu iktar sens karozzi iżgħar b'magni iżgħar. Minħabba dan l-ewwel ħarġu bl-X3 li huwa verżjoni żgħira tal-X5 u ftit ta' snin wara l-X1 li huwa verżjoni żgħira tal-X3. Dan li għandna llum huwa t-tieni ġenerazzjoni tal-X1 illi meta kkumparat mal-verżjoni ta' qablu illi kien isu station wagon bir-roti kbar u naraħ kien naqa' mira tal-pubbliku femminili, għandu design ħafna iktar bulky u bold illi naraħ ħapostu sewwa fil-familja tal-X Series. Imma issa ħanaraw daqsxejn. Id-driving position hija ogħla minn qabel, allura tik dak is-sens ta' superjorità fit-triq, ovvjament sakemm tiltaqa' ma' X5. L-ispazju hawn ġew żdied ukoll, għandek iktar legroom quddiem u anke wara, u anke daqsxejn iktar headroom. L-ewwel ħaġa li nfittex meta nidħol f'BMW ġdid huma t-toys, u f'dan il-qasam l-X1 żgur li ma jiddiżappuntax. Għax jekk nipprova nfehmkom il-features kollha li għandu l-iDrive, għandi hawn sada. L-interiors huma ta' kwalità eċċellenti, ma nistenna xejn inqas minn BMW, kollox jinħass solidu hardwaring, bl-għażla ta' materjali tipiċi ta' BMW bħal hard plastics, leather, metal finish, kollox jinħass ta' kwalità insomma. Is-seats peress li sema bucket vera komdi u jekk tażel il-leather option moħħok mistrieħ li t-tfal fuq wara jistgħu jċafilsu kemm iridu ikel u ċaflis fis-seats u tista' timsaħhom bla problemi. Dettall interessanti huwa dal-perforation li jispiċċa għax-xejn illi jiena f'karozza qatt ma rajt bħalu s'issa, illi jurik kemm BMW kellhom attention to detail meta kienu qed jiddisinjaw din il-karozza. Il-but tal-X1 tantu kbir li rnexxi li niffittja kelb, qattus u baqra. Biss però jekk intom tkunu tridu tabbu xi ħaġa kbar bħal pereżempju żiemel, għandha tal-ġiex buttuni hawnhekk li tiġbidhom jinqalbu s-sejts awtomatikament u tkun tista' tqiegħdu minn tulu hemm ġew. Il-magni f'din ir-range huma l-aħħar ġenerazzjoni ta' inline 4-cylinder common rail twin turbo multi-stage illi eliminat turbo leg. Ta' min jgħid li dawn il-magni huma aktar immirati għall-effiċjenza, l-ekonomija u l-indafa milli għall-performance estrema. Il-power tal-modelli diesel bħal dan illi għandi llum huwa biżżejjed biex itik pjaċir, speċjalment meta kkumparat ma' diesels oħra fuq is-suq illi jaħlu iktar u għandhom emissions iktar għoljin. Il-wheelbase hija etwal u trekk huwa usa. Dan żied l-istabilità fit-triq u wassal għal drivability ħafna aħjar. Jiġifieri għalkemm mhuwiex magħmul għal sewqan salvaġġ, jekk kienu tiddeċiedi li titbellaħ naqra, xorta huwa stabbli biżżejjed u tista'. Għalkemm kabru ħarira għandu preżenza fit-triq, xorta waħda mhuwiex goff illi tgħid tik problemi ta' parking u ħaġa oħra.
għalkemm il-parking huwa assistit sewwa ħafna bil-sistema ta' parking tal-iDrive. Il-gearbox hija automatic 8-speed steptronic, 8 girijiet jistgħu jinstemaw bħala ħafna. Imma f'dan il-każ iktar ma jkollok iktar aħjar għaliex jagħmlu d-drive iktar smooth. Feature oħra interessanti hija l-Hill Descent Assist. Fejn inti meta tkun qiegħed f'niżla daqsxejn qawwija iktar jimmirata meta tmur daqsxejn off-roading, però meta tkun nieżel f'niżla daqsxejn wieqfa tissetti għala set speed, pereżempju jinnaf 3 miles an hour, pereżempju, tengageja tista' titlaq il-pedali u l-van jinżel it-triq waħdu mingħajr l-ebda assistenza. L-X1 huwa available f'verżjoni two-wheel drive illi huwa iktar immirata t-triq illi li personalment ma tantx jolqotni. U verżjoni four-wheel drive X-Drive bħal dal li għandna llum. Għalkemm żieda il-ground clearance il-maġġoranza tan-nies li jixtru daw ma jixtruhomx biex imorru bihom off-road selmun. Però huwa sabiħ li tkun taf illi jekk titmur naqa' piknik fl-imħarba tista' mingħajr ma joqgħod jaħbatlek il-qiegħ mal-ġebel u l-imbarat. On the whole, BMW rnexxilhom jimprovjaw fuq il-modell preċedenti tal-X1 f'kull qasam kemm fejn jidħol performance, handling, dera u għall-imħarbat mhux batut.